Għall-ewwel darba f'9 xhur niżlu taħt il-200 il-każi attivi ta' coronavirus f'pajjiżna, dan wara li l-erba' kienu biss 5 l-każi ġodda li ġew reġistrati bi 17 il-persuna ikunu ddikjarati mfejqa. Fortunatament għal 5 jum konsekuttiv ma kenniex fatalitajiet kawża tal-pandemija, dan ifisser li issa l-każi attivi huma 192. F'din it-62 ġimgħa tal-pandemija f'pajjiżna s'issa kellna total ta' 37 każ ġdid. Anke hawn numri li qed jitbaxxew ġimgħa wara l-oħra. Minkejja xejra pożittiva ferm ta' tnaqqis fil-każi, l-awtoritajiet tas-saħħa qed ikomplu jappellaw għal kawtela. Intant issa huwa konfermat li minn nhar it-tnejn li ġej l-istedina għal vaċċin se tkun miftuħa għal kulħadd. Jiġifieri daw kollha li għandhom 16-il sena jew aktar se jkunu jistgħu jitlaqmu kontra l-COVID. Sa issa jidher li huma 61% dawk li ħadu tal-anqas doża waħda tal-vaċċin. B'130,000 persuna tlaqmu b'mod sħiħ għal kontra l-COVID. L-awtoritajiet mediċi f'pajjiżna qed iżommu għajnejhom miftuħin beraħ għal aktar varjanti li jistgħu jirriżultaw, b'mod partikolari dak Indjan li ħalla ħerba fil-pajjiż tal-oriġini tiegħu u li WHO wissiet li dan il-varjant aggressiv huwa ta' tħassib fuq skala globali. Sa issa f'Malta qatt ma kellna ebda każ ta' dan il-varjant Indjan. Fi sviluppi oħra l-awtoritajiet f'Malta qed jgħidu li qatt m'hemmx deċiżjoni dwar jekk hux se jkun meħtieġ booster tal-vaċċin jew le. Dan fil-waqt li qatt m'hemmx konferma ta' kemm idum l-effett tal-vaċċini differenti li qed jingħataw.